Il-Gvern se jkun qed jagħti għajnuna finanzjarja lil laqdiet u organizzazzjonijiet volontarji biex jersqu l-qudiem bi proġetti ambjentali. Il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia għal kif permezz ta' żewġ skemi laqdiet Maltin Wawċin se jkollhom aktar opportunitajiet u appoġġ għal proġetti ta' priorità għal Malta. Huma skemi illi jassistu proġetti illi huma ta' priorità ambjentali jew konservazzjoni ambjentali. L-ewwel skema tmiss ma' fondi addizzjonali biex il-proġett ikun jista' jsir fi żmien li ġej, imma mbagħad skema oħra li permezz tagħha dawn l-NGOs ambjentali Maltin ikollhom l-aqwa assistenza biex jikbu l-aqwa proġett u bekk allura jkompetu fuq livell internazzjonali jkunu ta' suċċess. L-ewwel skema hija dwar l-operazzjonijiet li jinvolvu l-konservazzjoni ambjentali u l-promozzjoni tagħha b'rikonoxximent għall-isforz validu tal-organizzazzjonijiet u biex ikunu inċentivati aktar inizjattivi ta' benefiċċju ambjentali. It-tieni skema se toffri għajnuna finanzjarja biex ikunu jistgħu jingħataw servizzi professjonali għal kitba tal-proposti ta' proġetti finanzjati mill-LIFE. Applikazzjonijiet għal dawn il-fondi se jiġu ikkunsidrati fuq il-bażi tal-kontribuzzjoni tagħhom għal prijoritajiet ambjentali li maniġġjar ta' siti Natura 2000, mitigazzjoni għat-tibdil fil-klima, infrastruttura ekoloġika, effiċjenza fl-enerġija, ġestjoni tal-iskart u skart tal-baħar u afforestazzjoni.